Id-deputat nazzjonalista u wieħed mill-ftit persuni qrib il-kap nazzjonalista Herman Schiavone kien kostrett itella fuq Facebook għad ta' dikjarazzjonijiet ta' kumitati sezzjonali tal-partit jiddikjaraw li qegħdin jappoġġjaw lill-Adrian Delija. Schiavone uża l-Facebook biex jipprova juri l-appoġġ li għandu Delija fil-partit. Ftit minuti biss wara li One News żvela ittira liġitili kjata li kien imġiel jagħmel il-Kumitat Sezzjonali tal-Belt Valletta. U recording li ġilli kjat mill-laqa tal-Kumitat Sezzjonali tar-Rabat, li fija l-membri tal-Kumitat intalbu jiddikjaraw l-appoġġ tagħhom lejn Delija. Kif anki tikkonferma recording, il-Kumitati Sezzjonali kollha intalbu jagħmlu din id-dikjarazzjoni. Sfortunatament kif jafu l-parti bħalissa dejjem minn daqsxejn ta' kriżi. U allura nixtieq irressaq mozzjoni quddiem il-Kumitat Sezzjonali tar-Rabat kollu. Li nixtieq irressaq huwa illi dil-mozzjoni billi nuru illi l-Kumitat qiegħed 100% jappoġġja li tmexxiha f'din il-kriżi. Li sfortunatament, għal sfortunatament dal-aħħar saru attakki personali f'opinjoni tiegħi kienu banali. Fuq il-kap tal-oppozizjoni. Fuq il-kap tal-oppozizjoni. Fuq il-kap tal-oppozizjoni. Naqbel ukoll. Naqbel. Il-kumitati sezzjonali qegħdin ikunu mġela minn Jean-Pierre de Bono li huwa l-koordinatur politiku u li jagħmel minn kollox biex Delija jilħaq kap sabiex jiltaqgħu u jiddikjaraw li qegħdin jappoġġjaw lill-kap. It-Times of Malta wkoll irrappurtat li l-kumitati sezzjonali u l-membri tal-Partit Nazzjonalista qegħdin ikunu mġela mid-dar ċentrali jiddikjaraw l-appoġġ tagħhom lejn Delija. Kunsillier Nazzjonalista li tkellem mat-Times qal li b'din il-ħidma orkestrata dawk qrib Delija qegħdin jagħtuh l-impressjoni li għadu jgawdi l-appoġġ fil-partit. L-istess kunsillier qal li t-Times tista' tobżorġ ġejjin jista' jkolli fil-partit jekk ngħid li Delija għandu jirreżenja. Żiet li jekk il-klikka ta' Delija trid tkun taf jekk il-kap igawdix l-appoġġ, għandha tlaqa kunsill ġenerali urġenti u tagħmel votazzjoni sigreta. Fil-waqt li kunsillier veteran fil-Partit Nazzjonalista qal lit-Times li Adrian Delija m'għandux ċans jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Intant One News jista' jiżvela l-manuvri li qegħdin isiru mid-dar ċentrali biex iġelu lill-kumitati sezzjonali jiddikjaraw l-appoġġ tagħhom lejn Adrian Delija. One News jista' jiżvela li l-Kumitat Sezzjonali ta' Ħalbalzan ma mill-ebda laqa li fiha seta' jiddiskuti l-kriżi li jinsab fiha l-partit bħalissa. Iżda Andre Grech, persuna qrib Adrian Delija, ħareġ jgħid li Delija għandu l-appoġġ tal-Kumitat Sezzjonali ta' Ħalbalzan. Mill-ewwel wieġbu attivist nazzjonalista minn Ħalbalzan, Matthew Borg Cardona, li qallu li Ħalbalzan mhux jappoġġja lil Delija u ma jridx kap tax-xorta tiegħu. Antoine Vella, attivist nazzjonalista qrib il-fazzjoni ta' Simon Busuttil, kiteb lill-Andre Grech: issa naraw fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali x'jaħsbu r-residenti nazzjonalisti ta' Ħalbalzan dwar is-sitwazzjoni fil-partit. Sorsi li tkellmu ma' One News qalulna li anki l-Kumitat Sezzjonali ta' Taslima ma ridx jiddikjara l-appoġġ lejn Delija. Messaġġ illi kjat juri kif kan fażer ta' Delija, Anton De Bono, kien imġiel jibgħat lill-membri tal-Kumitat ta' Taslima sabiex jisfurzhom jiddikjaraw l-appoġġ tagħhom lejn Adrian Delija. Bit-tentattiv ewlien ikun li Adrian Delija jisalva ġildu u jibqa' kap tal-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.